Il-Maltin huma l-aktar sodisfatti b'ħajjithom fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mill-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometru li sar fil-ħarifa li għadda. L-istħarriġ wera li 96% tal-Maltin intervistati qalu li jinsabu sodisfatti bil-ħajja f'Malta, 13% aktar mill-medja Ewropea. 95% tal-Maltin wieġbu li s-sitwazzjoni ekonomika f'Malta hi tajba jew tajba ħafna, l-ogħla fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u kważi d-doppju tal-medja Ewropea. Minkejja attakki bla waqfien mill-oppożizzjoni fuq l-istituzzjonijiet Maltin, l-istħarriġ juri li ħafna istituzzjonijiet f'Malta jgawdu iktar fiduċja mill-medja Ewropea. Notevoli fost dawn hemm il-fiduċja fil-Gvern Malti li jgawdi fiduċja bi kważi d-doppju tal-medja Ewropea. Dan hekk kif l-istħarriġ juri li 63% tal-poplu Malti għandu fiduċja sħiħa f'dan il-Gvern fil-waqt li l-medja Ewropea hija biss ta' 35%. Dawk li għandhom fiduċja fil-Gvern żiedu bi 12%. B'77% l-istħarriġ wara wkoll il-poplu Malti għandu fiduċja kbira fl-Armata, bi 68% l-amministrazzjoni pubblika wkoll tgawdi minn fiduċja ogħla mill-medja Ewropea. Il-fiduċja fil-Parlament żdiedet bi 17% għal 59% fil-waqt li l-fiduċja fil-partiti politiċi id-doppju tal-medja Ewropea. L-istħarriġ wara wkoll it-televiżjoni jgawdu l-ikbar fiduċja mill-Maltin segwiti mir-radju, l-internet u l-gazzetti li jgawdu l-inqas fiduċja mill-Maltin. Dwar il-ġejjieni, 83% tal-Maltin qalu li jinsabu fiduċjużi fil-waqt li l-medja fl-Unjoni Ewropea hi ta' 67%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.